Jeħtieġ l-edukazzjoni tkun għodda li nsaħħuha tul ħajjitna kollha. Dan intqal mill-President tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem Joanne Bondin fid-dawl tal-forum organizzat mill-MEA fl-SME Malta Week. Fl-indirizz tagħha Bondin qalet li pajjiżna qed jaffaċċja sfida ewlenija nuqqas ta' riżorsi umani u dan qed joħloq problemi kbar il-qatt ta' setturi u l-bosta negozji. L-edukazzjoni hija xi ħaġa li rridu jkollna għal tul ta' ħajtna kollha, kif ukoll min ħaddem irid jinvesti fit-taħriġ ħalli n-nies tagħhom kollhom il-ħiliet li hemm bżonn biex huma jirnexxu fil-post tax-xogħol. Naraw li hawn nuqqas ta' nies fil-industrija, imma dejjem irridu ninvestu biex in-nies tagħna jibqgħu jikbru u jibqgħu wkoll fil-kumpaniji tagħna. Kelmet ukoll ma' Net News dwar x'jista' jsir biex iż-żgħażagħ ma jibqgħux jitilqu barra minn xtutna iżda jaraw ukoll futur f'pajjiżna. Rridu naraw għalfejn qed isir dal-fenomenu li kun hemm nies li forsi jixtuq jitilqu minn pajjiżna għax nirriskjaw li jkollna brain drain, ġifieri dawk in-nies li għandhom il-ħiliet li hemm bżonn fis-suq jitilqu minn pajjiżna u jmorru jaħdmu x'imkien ieħor. Li qed nagħmlu aħna hija li nippruvaw naraw ir-raġunijiet għax issa jkunu wkoll raġunijiet ta' standard of living għalfejn aħna qed ngħixu fil-pajjiż. Id-Direttur Ġenerali tal-MEA Joe Farrugia qal li f'Malta qed ikollna ċirkostanzi fejn dawk li qed jispiċċaw l-edukazzjoni sekondarja ikunu kważi litterati u qal li jeħtieġ li f'pajjiżna insaħħu t-talent u dan it-talent għandu jibqa' fostna. Farrugia qal li l-MEA ilha titkellem dwar dawn l-isfidi li tisibu ma' wiċċhom qatt ta' negozji f'Malta u f'għawdex għal dawn l-aħħar 4 snin u għatenna li jeħtieġ aktar ħsieb anki għall-inizjattivi ġodda. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll il-web tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar li fid-diskors tiegħu qal li bħalissa huma bosta n-negozji li qed jinkwetaw minħabba bosta nuqqasijiet u qal il-Partit Nazzjonalista ilu jipproponi li jitwettaq pjan li jħares lejn l-20 sena li ġejjin, viżjoni li tkun qed taħdem biex tneħħi għal kollox l-isfidi preżenti u s-saħħaħ is-setturi vari. Għal dan il-forum il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri għażel li ma jkunx preżenti u bat filmat fejn fih qal il-budget 2023 indirizza l-isfidi. Preżenti għal dan il-forum kien hemm ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-Eksperiċi Kalaxxone, il-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u d-Deputati Ivan Castillo u Justin Xkembri.